Fisem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija tal-Karmelu, il-Madonna tal-Karmelu. Se nofru it-talba tagħna f'suffraġġju ta' Joseph Portelli. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew sewwa ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-kombuti li jingħadni b'ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-għelli, bil-laħallejt, bil-ijiet, tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqadsa Marija dejjem Verġin, l-anġeli u l-qaddisin kollha, u lilkombuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla. Leħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Għamel mulej li l-Verġni Glorjuża Marija, u Sultana tal-Karmelu, tidħol għalina quddiemek bit-talb qawwi tagħha u tibqa' dejjem tħarisna biex naslu għand dak li hu l-muntanja vera tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfex Filena bint Sion għalli xarani ġej biex nammar f'nofsok oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej u huma jkunu l-poplu tiegħi u jiena nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċti batni għandek. U l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqadsa u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu wiskiet quddiem il-mulej intom il-ħajjin il-koll, għastembaħ mill-amara imqadsa tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħli ħinja. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddiż hu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. U wera il-qawwa ta' driju, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-unja bagħathom il-barra b'xejn. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ħa ħsieb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wiegħed lill-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Is-setani Alleluja, Alleluja. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Klejofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejja, qal lill-ommu Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu hawn hi ommok.
U minn dak il-ħin id-disċiplu ħada għandu il-kelma tal-mulej kemm hija okkażjoni sabiħa li f'dan is-santwarju dal-għodu qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija tal-Karmelu. Santwarju dedikat lil Madonna u li llum qegħdin niċċelebraw titlu ieħor, innu ieħor lil Verġni Marija taħt it-titlu tal-Karmelu. Hija stedina għalina kif tlabna fil-kolletta fil-bidu sabiex permezz ta' Marija aħna nimxu lejn Kristu, il-muntanja vera tagħna. Festa tal-Karmelu hija marbuta storikament mal-muntanja tal-Karmel fil-Palestina, f'Iżrael, fejn il-profeta Elija tħabat sabiex jippurifika, isaffi il-fidi ta' Iżrael. U fejn fis-seklu 12 xi eremiti inġabru flimkien biex jiddedikaw ħajjithom permezz tat-talb lill-Alla taħt il-patroċinju ta' Marija, minn fejn imbagħad nibet l-ordni Karmelitan. Fl-Iskrittura il-muntanja dejjem hija post speċjali għaliex il-muntanja titqies bħala il-post ta' Alla. Allura min jitla fuq il-muntanja qisu qiegħed jersa lejn Alla. Tiela dejjem aktar il fuq fil-għoli biex jiltaqa' ma' Alla. Waħna permezz tal-Verġni Marija namlu il-mixja tal-fidi tagħna propju sabiex niskopru dejjem aktar il-ġmiel ta' Alla fil-persuna ta' Kristu. Fl-ispiritwalità karmelitana allura għandna l-istedina sabiex nitilgħu il fuq fil-ħajja tal-fidi tagħna, fil-mixja spiritwali tagħna. Namlu ascesi isna tilejn muntanja dejjem aktar il fuq sabiex il-ħajja spiritwali tagħna ma tibqax dejjem fl-istess post qisu il-maqiet, imma titħeġġeġ dejjem aktar, timxi l-qudiem u tikber fl-intensità tagħha u tikber fil-qdusija. U dan aħna nagħmluh b'diversi manjieri u b'mod partikolari permezz bl-għajnuna bl-interċessjoni tal-Imqazza Verġni Marija, illi bħala ministeru tagħha hija dik li twellet fina lil Kristu kif welditu ġewwa Betlem, kompli twellet fina lil Kristu, twassalna għand Kristu u tatina lil Kristu, takkumpanjana lejn Kristu. Aħna niċċelebraw dejn it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija tal-Karmelu, inħossuna imsejħin bħal Ġwanni taħt is-salib, kif smajna fis-silta tal-Vanġelu li jixxandrilna ftit ilu sabiex nilqgħu għandna lil Marija. U nħallu lil Marija tlibbisna biżbuħija, bil-ġmiel, bil-qudusija, bl-imħabba tagħha. Waħda mill-karatteristiċi tal-ispiritwalità karmelitana, anke laikali, hija l-labtu. Jiġifieri li wieħed jilbes sinjal tal-libsa karmelitana, illi skont drawwa, skont tradizzjoni, il-Madonna f'dera kienet tat lil San Xmun Stok. Aħna nilbsu l-labtu jew xbijat oħra tal-Verġni Marija mhux f'sens maġiku, bħalli kieku fihom xi qawwa partikolari illi ibedu minna il-ħsarat u t-tiġrib tal-ħajja għax inkella naqgħu fis-superstizzjoni u ma tkunx aktar fidi. Imma bħala sinjal li aħna nixtiequ nitlibsu bil-ħajja u bil-virtujiet ta' Marija. Hija dejn il-protezzjoni li Marija tatina, illi aħna nippruvaw qrib tagħha u permezz tagħha
nimitawa ħalli nersqu dejjem aktar lejn Kristu. Kif fil-Magħmudija, jekk jgħallimna San Pawl, aħna ilbisna lil Kristu, xiddejna fuqna lil Kristu, hekk nagħmlu permezz ta' Marija. Nilbsu lil Marija permezz tas-sinjal tagħha tal-labtu sabiex aħna inħossuna mhux biss imħarsejn minn Marija, ma fuq kollox inħossuna maħbubejn minn Marija u nikkonsagraw lilna nfusna lil Alla permezz ta' Marija sabiex il-ħajja tagħna tkun tassew mixja dejjem aktar tiela l fuq lejn Kristu li hu il-muntanja vera tagħna. Qumu bil-wieqfa u rresqu it-talb tagħna lil Alla. Tolbuk mulejja għall-Knisja biex bil-qawwa tal-Verġni Marija hija tlibbes lil bnedmin permezz tal-grazzja tas-sema nitolbu. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet fil-Knisja sabiex bl-għajnuna ta' Marija joktor dejjem il-għad ta' dawk li jikkonsagraw ruħhom għal Alla nitolbu. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja bl-interċessjoni ta' Marija li nislet lil prinċep ta' Slim għamel li l-mexxejja tal-ġnus iħabbirku flimkien biex jibnu dinja mibnija fuq is-sliem u l-ġustizzja nitolbu. Nitolbuk mulej għal familji kollha tagħna sewwa fuqhom dejjem il-barka tas-sema nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Omna Marija iqaf mulej mal-murda u ma' dawk kollha li huma imġarbin nitolbu. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet xkejkna tagħna u għatina bil-għajnuna ta' Marija l-għajnuna tas-sema bi Kristu Sidna. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-qima kollha nofrulek mulej dawn id-doni fit-tifkira solenni tal-Verġni Mqaddsa Marija biex waqt li nsiru nixbħuha fl-imħabba tagħha l-qadi tiegħek jistoqilna nissieħbu dejjem aktar fil-qrib fl-opra tal-fidwa. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta għas-salvazzjoni tagħna,
li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr, u nfaħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Verġni Marija Omm il-Karmelu. Ilaqet il-kelma tiegħek u ħarsita f'qalba, marbuta b'mod tal-aġeb mal-misteru tal-fidwa. Issieħbet fit-talb mal-Apostli tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu. Bħala l-Omm spiritwali tal-bnedmin kollha, tieħu ħsieb b'imħabba ta' Omm il-kotra ta' wlieda u jagħlina sinjal ta' faraġ u ta' tama żgura fit-triqitna lejn is-sema sa ma naslu għall-glorja tas-seb tiegħek. Fija bħala eżempju l-aktar safi u perfett nikkontemplaw bil-ferħ dak li nixtieq u nittamaw li nkunu fil-Knisja tiegħek. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha infaħruk u bla qiegħda intennulek Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċitu s-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet lirek minn ġej. Qaddis tas-sewwient mulej intilajn ta' kull qudusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati għall-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr tal-disċiepli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek, nxandru bil-ferħ hawn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljum mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, speċjalment Joseph Portelli. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnat ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalik, addaħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw li lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarex lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja fin-nari. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ejn aħna mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej nistgħu biex tidħol taħt is-safti, żdejt kelma waħda u ruħi.
nitolbu. U Alla missier tagħna it-qarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem għażiż ta' ibnek, grazzja kbira tal-imħabba tiegħek għalina. Lilna li konsagrajna ruħna għal-qadi tal-Verġni Marija, twettaqna u twassalna biex inkunu nixbħuha fil-virtujiet tagħha. Bi Kristu Sidna, mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.